Il-kandidat għall-kariga ta' MEXXEJ tal-Partit Laburista u eventwalment Prim Ministru ta' pajjiżna, Chris Fearne, saħaq li se jara li l-pagi ta' kull min jaħdem f'entità, dipartiment jew Ministeru tal-Gvern ikunu ugwali. F'intervista fuq Indepth, Chris Fearne qal li jekk ikun Prim Ministru jara li jidħol fis-seħħ il-prinċipju ta' ħlas ugwali għal xogħol ugwali. Spjega li hawn eluf ta' ħaddiema li huma impjegati mal-kuntratturi imma jagħtu xogħol f'entitajiet tal-Gvern, xogħol li jkun l-istess bħalma jagħmlu l-ħaddiema tal-Gvern imma li għalih jitħallsu inqas. Jiena nara li daw il-ħaddiema tal-kuntrattur li jaħdmu f'entitajiet tal-Gvern, kemm dipartimenti u anke entitajiet oħrajn, jingħataw l-istess kundizzjonijiet ta' xogħol, l-istess paga bażika, l-istess rata ta' overtime, l-istess allowances, l-istess increments biex bekk inkunu qegħdin nollu firxa wiesa ta' ħaddiema u familji tagħhom li llum qegħdin jgħixu paga ta' €900 fix-xahar, kważi fuq preċipizzju tal-faqar. Spjega li dan l-eżerċizzju diġà għamlu fil-Ministeru tiegħu u jekk ikun fit-tmum tal-pajjiż jagħmlu f'kull dipartiment u ministeru, mhux biss fejn tidħol paga imma wkoll allowances u sara. Miżura li jistma' li tiswa mal-10 miljuni, iżda Chris Fearne qal li għalhekk hemm is-surplus. Fl-istess intervista, Chris Fearne qal li parti kbira tas-soċjetà Maltija tidentifika ruħha mal-Partit Laburista u saħaq li dan l-aspett irid jinżamm u jissaħħaħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.